Jiena Aladin u l-istorja ta' din pantomima mibnija propju madwari, fuqi u taħti. Nipprova nsib l-isbaħ mara tal-univers fi vjaġġ mibni kollu sfidi u intoppi. Però jiena xxili dejjem. Jekk tridu taraw aktar dwar din il-pantomima, nħeġġitkom biex tiġu tarawna nhar il-14 ta' Deċembru fis-7:30 ta' filgħaxija ġewwa l-Oratorju Don Bosco. Narawkom hekk. Aladin fost Lawċin, il-pantomima għal-familja kollha ġewwa it-Teatru tal-Oratorju Don Bosco Għawdex fl-14 ta' Deċembru fis-7:30 ta' filgħaxija. Ejja, għax int ħaqqek tgawdi serata mal-familja kollha. Mela bbukkja online fuq is-sajt tal-Oratorju Don Bosco. Narawkom!